ħajja waħda għal-pinnis. Ara, il-helipad ta' drone. Issa nistenna sa xħin jaqbad is-satellites u mbagħad inkun nista' nagħmel il-take-off. U dak start jaħajti. Take off. Take The off. home point has been updated. Please check it on the map. Okay. Issa, permezz ta' remote jien nibda tiela l fuq. Kemm irrid. U għamnek bdejna naraw ix-xeni sbieħ ta' madwar kemm nara. Xena meravilja. Tara xi tkun qed nara? U nistgħu mmorru fejn irridu. Illa, mela, per eżempju, ħudni kamunett. Tista'? Ara ħammur kamunett. Alright. Ħammur kamunett wara xi trid u ninżillek l-isfel kemm trid int. Ara nieżel l-isfel. Aha. Nibqa' sejjer. Għal-kamunett. X'range għandu? Dan rejt issa nasal xattawdex. Aħna kemuna ġejna fil-rafli fil-1935 jew naqra qabel kien hawn ċertu wieħed żammit Kutajar. U kellu l-kemuna kienet tajlu l-gvern tajlu mhux tajlu għaw b'xi ċens jew ma nafx biex kienet dak iż-żmien. Qed tifhem? U kien joħosseb il-kemuna u ried ħaddiema jaħdmu miegħu dak iż-żmien raba biss kien hawn. U hekk. U wieħed minnhom kien missieri li ltaqa' miegħu missieri proprja mill-miżieb u ġie kemuna, kien jiġi kemuna jistad bil-frajgatina miċ-ċirkewa. U ra hawnhekk ma xtajt u qallu trid tiġi taħdem miegħi hawn. Tifhem? U missieri aċċetta. U apparti minn hekk kien hawn nies oħra jaħdmu miegħu mhux missieri. Fimtek. U minnaħa ta' missieri u missier ommi, qed tifhem? Kienu ħafna nies jaħdmu miegħu. Qed tifhem? U ltaqgħu u missieri żewweġ il-ommi jaw kemuna stess. Rajt dak kien fi żmien il-gwerra. Ġedik il-kappella. Ġedik il-kappella misfel iwa. Ma tintendi, tifhimni, mbagħad għamlu familja u bdejna. Hawnhekk kollha. Kemm kontu tfal? Aħna konna niltaqgħu 6 tfal. 6 tfal. 6 u missier u ommi 8. U għextu għaw meta kontu tfal ġifieri? Iju, bajna Skola, u hekk. kellna l-iskola hija il-bieb il-kannella kien id-dar fejn kellna noqogħdu aħna. Eħe. L-aħħar bieb aħdar li hawn hawnhekk kienet l-iskola. Kellek il-bot. Ara kemm kelli bot biex immur ma nafx kemm il-xaraban kont naqbad biex natalhem, ma nafx. U għaw x'kien Umbagħad taħta kien il-ħanut, kien hawn grocer. U kienet tiftħu t-tija tiegħi tiġi oħt ommi. Allura ommi kienet dendlilha biex kellha mill-bieb il-kannella. Għalhemm taħtu tgħidilha mill-kwart konserva. Intom biss kontu l-uniċi. Le, ma jien titħaddet fuqna. Eħe, fuq. Hawnhekk kien hawn jiena niftakar kienna iktar minn 35 ruħ. Ġifieri. Qabel konna hawnhekk sabiħa. kienet sabiħa ħafna. Kollha tilabu Kollha nilabu wara l-iskola jdoq il-qampjena minn hawn fuq il-qassis biex dan noġu recreation ninżlu għawis fin nilabu l-ballun. Nitelaw il-fuq minn xi qasma ġa kubteħ u jagħmellek l-istikka u ħalġa l-iskola. Iskom familja kontu, le? Kollha niġu minn xulxejn. Mhux hekk, eżatt. Kollha konna niġu minn xulxejn.
Għalik, Kemuna, fid-69 sena li inti għext fija. X'inhi? Xi tfisser għalik? Naf li ħatajtek tfisser ħajtek. Mhux hekk, ħajti mhux ħajti biss, mhux żboħija ta' natura li fija. Qed tifhem? Ma tixbaqat, ma tixbaqat tmur x'imkien tgħid f'Kemuna, madwar Kemuna tgħid xi dwejja hawn min-naħa tiegħi, kull fejn immur noqgħod bil-qiegħda fuq ġebla, inħares madwari, ngħidlu grazzi mulej xi żboħija tajtni madwari. Vera, u inti ma sifirx b'ħafna drabi, ġifieri f'69 sena drabi li tlaqt minn Kemuna kienu? Le, drabi li tlaqt minn Kemuna jiena kienu qosra ħafna jumejn tlieta mhux iżjed. Ma tħossok qatt li inti waħdek jew li inti xillon? Le, laqqas xejn, ma nħoss dik il-loneliness. Ħanajdlek jiena ngħid għalija fuq Kemuna, jekk inti toħodli in-natura u tagħmilha blokka konkret. Qed tifhem? Għall-ewwel ngħidlek sabiħa veru għax induna tara x'kapaċità għandu l-bniedem u x'kapaċi jagħmel. Qed tifhem? Imma wara dan kollu x'in iddur dawra u jgħaddi ftit ħin, tibda tgħid imma n-natura telet. Dak li ma rridux naraw Salf, in-natura titlaq. Għax hija n-natura li tagħtina l-ħajja. Salv huwa parti kbira mill-istorja ta' Kemuna f'dawn is-60 sena u tal-kontribut li ta' nirringrazzjawh. Irridu nibqgħu nżommu f'qalbna u f'moħħna il-valur ta' Kemuna, sit Natura 2000, li mhuwiex biss il-Blue Lagoon, imma l-ekoloġija u l-biodiversità tagħha. M'għandniex muntanji u xmajjar grandjużi, imma għandna dan, x'nożżu u nirrispettaw. Il-Birgu għandu żewġ ismijiet, għandek Birgu Vittorjosa, allura bħala Vittoriosani. What about being in Birgu? What can you tell me about the feeling of being in Birgu? I love it. Bħala turista fil-Birgu, tista' żżur il-Mużew Marittimu, il-Knisja ta' San Lawrenz, il-Forti ta' Sant'Angelo. Il-ġimgħa d-dieħla mill-Birgu titilfuħx. If you enjoyed watching my local travels around Malta, then make sure to give us a thumbs up, share and subscribe for more. The Local Traveller would like to thank Visit Gozo, Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.